bjut ta' toroq mudlama mill-lajt tarrax tal-ħsejjes fl-bliet mill-ċens fiq li nesħi kint min inti tan riħa taraq ta' mwiet għal-ċok majra f'kunvent mimli fwejjaħ fejn iskit ħossu jkelmek taraħ fejn iż-żmien jaqaf jiġġitellieqa u l-fom lejju tkun tisħa taqraħ bejn l-erba' ħitan tal-klawsura naf mara li rmiet kull nur naf mara li tħarset ma' wieħed mal-ilma li gelgelu jfur bejn l-erba' ħitan tal-klawsura dil-mara rabbiet il-ġmien ħajn dil-mara f'Helsin tgħix il-ġranet il-bogħod minn kull xkil u mit-tajn. Il-ħin kollha li ngħixu nitħabtu dik li naħsbu li hi libertà mhux li f'ħolm mimli fruqa li jgħaddi il-wiċċ li ieħor ta' sbieħ onestà bejn l-erba' ħitan tal-klawsura naf mara li rmiet kull nur naf mara li tħarset ma' wieħed mal-ilma li gelgelu jfur bejn l-erba' ħitan tal-klawsura dil-mara rabbiet il-ġmien ħajn dil-mara f'Helsin tgħix il-ġranet il-bogħod minn kull xkil u mit-tajn u dil-mara